Il-Pulizija għaddejja b'investigazzjoni dwar dak li qed jitqies bħala qatt vandalu fil-wied ta' Xlendi, sit protett u ta' importanza ekoloġika. Kien artist Ingliż li ħoloq qatt sħiħa fost l-Awċin u fuq il-midja soċjali wara li allegatament ħażżes qatt ta' graffiti fuq il-blat ta' wied ta' Kantra fi Xlendi. Is-suspett li Nathan Bowen kien il-persuna wara dan l-att vandalu qam wara li l-artist ħażżes ismu mal-blat li fuqu allegatament għamel din it-tpenġija bil-spray. Fil-fatt kienu bosta li jikkummentaw fuq il-profil u fuq il-paġi tal-artist Ingliż u esprimew ir-rabja tagħhom għal dan l-att vandalu. Ma' One News id-deputat direttur tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi, Amy Brincat, qalet li l-graffiti saru f'post protett. Il-graffiti per se jikkonstitwixxu offense reat li f'dak l-era m'għandix l-ebda rwol investigattiv. Però ir-rwol tal-era jidħol minħabba li il-graffiti saru f'post li huwa protett. Il-post huwa Natura 2000 site. Issa li ġara f'dan il-każ huwa li l-ħabta ta' nofs Lulju il-Pulizija talbu l-assistenza tal-era biex jinvestigaw dan il-każ. Mill-investigazzjoni li saret mill-awtorità jirriżulta li l-impatt ta' dawn il-graffiti fuq l-ambjent tal-wied ma kienx wieħed kbir. Mill-investigazzjonijiet li għamilna aħna ma jirriżultax li kien hemm xi tip ta' impatt negattiv fuq l-ispeċi li hemm protetti fl-erja. Iżda f'każ il-Pulizija tibda proċeduri kontra persuna jew persuni b'rabta ma' dan, l-era mistenni jkollha rwol importanti fl-awra tal-qorti. Ir-rwol tal-era jkun wieħed ta' xut, jiġifieri il-Pulizija tista' titlob l-assistenza tal-era biex l-esperti tagħna tal-awtorità ikunu jistgħu jassistu lill-Pulizija biex jikkonkludu l-każ b'mod pożittiv. Jekk jiddeċidu huma li jresqu lill-persuna jew persuni l-individwi li jkommettew dan ir-reat. La darba il-Pulizija ittemm l-investigazzjoni tagħha dwar dan il-każ għandu jiġi determinat jekk l-artist u se jnaqqax ismu wkoll fuq il-kotba tal-qorti.